Fil-katakezi li għadda konna qegħdin nirriflettu eżistijaj fuq il-silta mill-Atti tal-Apostli kapitlu 3 minn vers 1 sa 10. Konna waqafna sa vers 5 fir-riflessjoni tagħna. Ħanerġa' naqra din is-silta u llum inkompli nirrifletti fuqha mill-bqija li fadala. Dak minnkom li għandkom il-Bibbja nħeġġitkom sabiex tingħaqdu miegħi jekk issibu s-silta mill-kelma tagħha kemm hemm bżonn ħafna eżistijaj nitħabbu mal-kelma, tkun fidejna, aċċessibbli, bħalma noħorġu bil-maktur, bil-mobile, aħna dejjem daqstant ieħor nżommu l-kelma tal-Alla qrib tagħna. Mela, l-Atti tal-Apostli kapitlu 3 minn vers 1 sa 10. Pitru u Ġwanni kienu telgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. U xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum lejn il-bib tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li kienu deħlin fit-tempju. X'inra lil Pitru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pitru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pitru qallu: fid-dawdeb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu ta' Nażaret imxi. U qabdu min idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom. U malajr qabes fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lil Alla. U għarfu li juk l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità dejn il-bib is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha dak li ġralu. Fil-qosor il-ġimgħa li għaddiet rajna kif Pitru u Ġwanni sejrin lejn it-talb, lejn il-liturġija, kif hemm dan ir-raġel ta' kuljum barra mit-tempju u kif dan ir-raġel se jitlobhom il-karità huma jitolbuh iħarsu lejh u issa nkomplu llum. U kont qed nirrifletti fuqha fis-sitwazzjoni tagħna f'kuntest ta' evanġelizzazzjoni llum meta aħna bħal Pitru u Ġwanni nies li immorru t-tempju, li immorru nitolbu, niċċelebraw il-liturġija, però nies li huma barra mill-Knisja, barra mit-tempju, jittalbu ta' kuljum il-karità, jiġu għandna bil-problemi tagħhom, jitolbuna l-karità, però ħafna drabi l-karità li jitolbuna hija li nappruvaw nagħtuhom is-soluzzjonijiet li huma ddeċidew li huma soluzzjoni għalihom, anka jekk fil-verità mhijiex soluzzjoni. Min irid jerġa' jisma' din isegwi l-katakezi li għamilt qabel. Illum ħankomplu forsu minn vers 6. Mela wara li dan ir-raġel jistenna minn għandhom jitlobhom il-karità, Pitru u Ġwanni jgħidulu dan il-kliem, bħarsithom iffissati lejh. Fidda u deb m'għandix qallu Pitru. Imma dak li għandi se nagħtihulek, fl-isem ta' Ġesu Kristu imxi. L-ewwel ħaġa sistej jekk tolqotni din il-kelma ta' Pitru fidda u deb m'għandix. Inti immaġina l-ewwel ħaġa ħanibdew Pitru. Il-gazz li kellu Pitru illi qed jgħidu isma' dak li qed titlobni int jien ma nistax nagħtihulek. Għax m'għandix. Xi drabi jeżistijej in-nies jitolbu mill-Knisja soluzzjonijiet li l-Knisja m'għandix. Ma rridux nistħu ngħiduha, ma rridux nibżgħu ngħiduha u nammettuha ma' nafusna, aħna m'għandniex soluzzjoni għal kollox fil-Knisja. Aħna m'għandniex soluzzjoni għal kollox fil-ħajja tal-bniedem tal-lum, f'ċertu taqlib, f'ċertu taħwit. Fuq kollox aħna m'għandniex is-soluzzjonijiet li xi drabi n-nies iridu minn għandna, dak li hu tajjeb ma nistgħux ngħidulu li hu ħażin, u dak li hu ħażin ma nistgħux ngħidu li hu tajjeb. Anke jekk id-dinja kollha taħseb illi s-soluzzjoni tagħha hi quddiem il-kriżijiet taż-żwieġ hija d-divorzju, Knisja qatt ma tista' tgħid li dik hi s-soluzzjoni. Jekk in-nies qed jgħidulna tuna dil-karità, tuna dan. Knisja ma tistax tgħid li dak hu tajjeb, nistgħu nagħtulkom. L-umiltà ta' Pitru li jgħidil dan raġel fid-dawdeb m'għandix. Min jaf kif ħassu dan ir-raġel. Illi qed jitolbu din ir-realtà u dar tgħidu ma nistax ngħinek. M'għandix dak li qed titlobni. Pitru u Ġwanni għaliex se jgħiduha fid-dawdeb m'għandniex.
niftakar fil-kliem illi Ġesu kien qalilhom l-apostli. Meta bagħthom jevanġelizzaw. Tieħdu xejn magħkom għat-triq. La flus, la ħorġa, la ħatar, xejn. Pietru hawnhekk għandna eżempju ta' kif qegħdin jevanġelizzaw, mhux billi jistrieħu fuq is-soluzzjonijiet umani tagħhom, mhux billi jistrieħu fuq il-qawwa tagħhom, imma billi jistrieħu fuq il-qawwa tal-Alla. Ġesu bagħthom b'xejn biex jevanġelizzaw, sabiex jistrieħu biss fuq il-qawwa tiegħu. U allura naraw li Pietru fil-waqt l-ewwel qed jistqar fid-dawdeb m'għandix, dak li qed titlobni ma nistax intihulek. Però jien nista' nagħtik xi ħaġa, jien m'għandix is-soluzzjonijiet li inti trid, u m'għandix soluzzjonijiet prattiċi forsi, però jien għandi soluzzjoni oħra. Is-soluzzjoni tiegħi hija Ġesu. U din irridu nagħmlu eżami ta' kuxjenza tiegħi. L-aġenti pastorali kollha, kull min qed jevanġelizza, is-saċerdoti, reliġjużi, lajċi impenjati, il-Knisja b'mod sieħ. Aħna din ninqabdu f'xibka ta' soluzzjonijiet umani li nippruvaw nagħtu, li mbagħad nispiċċaw frustrati għax ma nistax nagħtuhom. Inħossu li n-nies iduru kontra l-Knisja għaliex il-Knisja ma titihomx dak li huma jridu. Aħna qed ninqabdu hemm u qegħdin neħlu hemm. Aħna qegħdin nitħassru lil nfusna x'm'għandniex id-depp u l-fidda x'nagħtuhom kif iridu. Jew aħna konvinti mis-soluzzjoni li aħna għandna x'noffru bħala Knisja. U s-soluzzjoni tagħna mhux dejjem hija ħaġa prattika. Titlaq dejjem mill-persuna ta' Ġesu. Aħna għandna x'nagħtu lil Ġesu lill-oħrajn bħal Marija li tagħti lil Ġesu fit-tempju. Bħal Marija li fit-tiġ ta' Kana il-qaddejja tgħidulhom għamlu dak li jgħidilkom hu. Il-Madonna ma kellix soluzzjoni prattika għall kriżi li kien hemm fiż-żwieġ ta' Kana, fin-nuqqas ta' ferħ, fin-nuqqas ta' nbit. Ma qaltilhomx ara, isma' għandi ma nafxiex flus. Morru ixtru dak l-inbit malajr. Soluzzjoni tagħha ma kienx prattika. Għamlu jgħidilkom hu. Marija quddiem il-kriżijiet tal-ħajja tlaqana ma' Kristu. U din eżistiet tkull attitudni tagħna Knisja llum. Ma nippruvawx li rridu bil-forsi nsibu soluzzjoni għal kollox, imma l-ewwel qabel kollox illaqgħu in-nies ma' Ġesu rridu. U din forsi aħna ma nagħmluhiex. Aħna forsi din maħniex konvinti minnha. U ma noqgħodux ngħidu ħafna kliem u lex l-ewwel nibdew b'karità u mbagħad wara resqu n-nies huwa kliem tajjeb, però jista' jkun ħarba f'xi mumenti. Jista' jkun ħarba li aħna nibżgħu nitkellmu dwar Ġesu, nibżgħu nlaqgħu in-nies ma' Ġesu, ma nafux nlaqgħu in-nies ma' Ġesu. U forsi aħna m'għandniex l-esperjenza ta' Ġesu x'nagħtu lill-oħrajn. Jista' jkun li aħna f'ħajjitna bħala evanġelizzaturi, il-kliem ta' Ġesu mur bih kollox u mbagħad hija warajja, iddependi minni, mur evanġelizza mingħajr flus, mingħajr protezzjoni, iddependi biss minni, forsi aħna dan aħna maħniex ngħixuh. Forsi aħna inqafinna fl-istudji tagħna, fil-korsijiet tagħna kif nevanġelizzaw, fil-pjanijiet pastorali tagħna, li jkunu vojta mid-dipendenza u l-esperjenza vera tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna. U allura, jekk aħna kull manna x'namlu hija t-teoriji tal-psikoloġija u tas-soċjoloġija u tal-antropoloġija. Jekk aħna kull manna x'nagħtu huwa teoriji ta' management, x'qed ngħidu maħżina, ma jgħidilek aħna naxnatu huwa dak u quddiem ċerti realtajiet daw ifallu, allura aħna ma nazzardawx immorru għand Ġesu, għax m'għandniex il-Ġesu fil-ħajja tagħna. U ma noqgħodux nilabuha, naffrontaw il-verità fil-qiegħ ta' qalbna. Int, saċerdot, għandek esperjenza ta' Ġesu f'ħajtek? Int, patri, għandek esperjenza ta' Ġesu f'ħajtek? Int, soru, għandek esperjenza ta' Ġesu f'ħajtek? Int, lajk impenjat, għandek esperjenza ta' Ġesu f'ħajtek? Għax dak li rridu nagħtu eżisti. Forsi għalina mhix dejjem is-soluzzjoni prattika, però mid-dera dik kienet is-soluzzjoni tal-Apostli li nagħtu lil Kristu. Jiena nistqar magħkom
speċjali dal-aħħar sena u nofs kemmila li bdiet il-fraternità tal-Apostli u d-disċipli Franġiskani ta' Ġesu Marija. Residenti ġewwa Witilajn, kemmilna nevanġelizzaw bil-resqu n-nies lejn l-Ewkaristija f'dar li jisimha Kafarnum fejn nies inbedin mill-Knisja rresquhom lejn Ġesu. Din kienet l-esperjenza tagħna ta' diversi nies li maqtuwajn minn Kristu, imma meta nippreżentawlhom lilu nresquhom f'riġlejh, mhux dejjem ikollna soluzzjonijiet, imma naraw lilu jwettaq il-fejqan, il-ħelsien, il-mirakli tiegħu. Ifejjaq qalb il-bniedem, jagħti soluzzjoni li l-bniedem m'għandux. Jekk dan ir-raġel is-soluzzjoni tiegħu kien li jittallab il-karità, is-soluzzjoni tal-Apostli kien li f'isem Ġesu jfejquh. ċedonna aħna fi żminijietna tajna qalbna li ċerti realtajiet jistgħu jitfejqu. Allura għandna soluzzjoni oħra. Il-karità vera li rridu nagħtu mhux li ngħinu n-nies jibqgħu fil-paraliżi tagħhom, kieku tawh id-depp u l-fidda, dan kien jibqa' fil-paraliżi tiegħu. Petru u Ġwanni għax jarfu li huma m'għandhomx wan biex jgħinuh kif irid huwa. U tu għax huma jafu l-qawwa li Ġesu tom li jfejqu. Allura din ir-raġel se jgħinuh joħroġ mill-paraliżi tiegħu. Kieku tawh il-flus u baqgħu sejrin, dak kien jibqa' fil-paraliżi. Imma xtawh il-Ġesu għax eżerċitaw id-don li Kristu tom, il-dan jfejquh. U aħna s'issej jridu nistaqsu. Jekk aħna bil-ħidma pastorali kollha tagħna aħna xnejnu n-nies jibqgħu kif huma, jew aħna ħniex nistruħu fuq il-qawwa ta' Ġesu u għedniex din infejqu is-sitwazzjonijiet tagħhom. Forsi aħna ma nemnux li Kristu għadu jfejjaq illum. Inti jista' tkun qassis u ma temminx li Ġesu jfejjaq. Forsi aħna ma nemnux li Ġesu jista' jagħmel. Forsi anke aħna tajna qalbna. Forsi anke fina fil-Knisja tama spiċċat. Forsi aħna suppost daw aħna wkoll sirna dlam. Ma għadux nilabu ħbieb. Naffrontaw ir-realtà kif inhi. Inkella qatt ma nikkonvertu u nkunu strumenti veri f'idejn Alla. Petru u Ġwanni jmorru lil mill-kundizzjoni ta' dal-bniedem u mis-soluzzjonijiet tiegħu ta' dan il-bniedem fil-paraliżi tiegħu. Huma jafu xi ħaġa li dan raġel ma jafx, huma jafu li l-Ġesu li jfejjaq u li ma jħallix in-nies fi dik iċ-ċirkustanza tagħhom. Dan huwa mument fejn il-peace mhuwiex fuq dan ir-raġel matub. Il-peace huwa fuq Petru u Ġwanni biex huma jħaddmu l-fidi li tom, il-ministeru li tom, il-qawwa tal-Ispirtu li hemm fihom, il-karizma li Alla tom. Kemm hu faċli nkunu Knisja u ngħidu għax in-nies illum ma jridux jafu. Kemm hu faċli nkunu ngħidu Knisja għaliex hawn ħafna affarijiet xi jtellef. Kemm hu faċli ngħidu dak klim. Kemm hu diffiċli ngħidu ma aħna qegħdin inħaddmu l-qawwa li Alla tagħna. Aħna qegħdin niżbaljaw bil-mod kif aħna qed nivanġelizzaw. Jien għandi mistoqsija kbira tisti fir-realtà tal-lum min għandu bżonn jitbiddel. U x'in-nies jew il-Knisja. Jiena konvint li huwa aħna li rridu nitbidlu. Il-problema tal-evanġelizzazzjoni da fuqna. Min iħobb vera l-poplu ta' Alla, min iħobb vera l-bniedem li Ġesu ta' ħajtu għalih, u irid jitbiddel qabel ma jitbiddel il-bniedem. Aħna u l-bidla li qed ngħid eżistijej mhux noqogħdu nibdlu l-Vanġelu mhux noqogħdu nibdlu t-tagħlim tal-Knisja, mhux noqogħdu nibdlu l-affarijiet kif iridhom Alla biex nakkomodaw il kulħadd, mhux dik il-bidla qed ngħid. Qed ngħid il-bidla li ninżaw mis-supervja tagħna fil-Knisja. Li nkunu umli u niddependu minn Ġesu u ma nibżawx nuru li aħna nies dgħajfin. Ma nibżawx. Ma rridux nidru Knisja b'saħħitha. Petru u Ġwanni quddiem dan ir-raġel jidru Knisja dgħajfa. M'għandniex dak li qed itolbuna. M'għandniex. Imma Knisja qawwija. Għax taf li fiha mill-qawwa ta' Ġesu li jfejjaq. U allura sistijaj hija mument anke ta' riflessjoni fiex int bħala evanġelizzatur hemm bżonn titbiddel. Biex tisrif fuq l-qawwa tal-Alla f'ħajtek. Biex tagħti din l-qawwa. Petru jgħidlu fidda u deb m'għandniex, ma jgħidlux m'għandix, m'għandniex. Għaliex Petru
qiegħed iwettaq dan is-sinjal flimkien ma' Ġwanni ċejja l-Knisja flimkien. Mhux kulħadd tar-rasu, imma fih dan komunjoni. Imma dak li għandi se nagħtiwlek. Dak li għandi. U x'għandu Pietru? Dil-qawwa ta' Ġesu. F'isem Ġesu ta' Nażaret, imxi. Dan raġel impressjonanti. Dan raġel ma jemminx f'Ġesu li jista' jfejqu, ma jitlobx li jfejq. Però Pietru Ġwanni għatuh lilin milli jitlob u lilin minni jemmen. U għalhekk qed ngħid wasal il-mument illi ma nibqgħux nikkundannaw in-nies għax ma jemnux. Imma aħna li nemmnu rridu nħadmu l-fidi tagħna fuq dawn in-nies. U ma' ċirkustanzi meta fl-evangelizzazzjoni hemm differenza bejn min imur jitlob lil Ġesu biex ifejqu u min biex jevangelizza jħaddem il-fidi tiegħu biex Ġesu jfejjaq in-nies mhix l-istess ħaġa. Mhix l-istess ħaġa. Waqt li Ġesu min mar għandu jitolbu biex jitlob il-fidi minnu, imma meta Ġesu jiddeċidi li jibda jfejjaq u biex jagħti sinjali ma jitlobx fidi f'dawk il-mumenti. Għandna l-każ ta' Luqa kapitlu 7, meta d-dixxipli ta' Ġwanni jmorru jistaqsu lil Ġesu ma intiju, Ġesu ma jgħidilhomx, ma jdux fuq in-nies jgħidulhom hemmnu fija nibda nfejjaqkom, li Ġesu jibda jaqbad u jfejjaq. U għandna l-istess realtà, meta Ġesu darba minnhom fit-tempju jaqbad jfejjaq raġel li kien marid bidu biex jagħti sinjal bih. Kif dan ir-raġel matub ħajsir hekk. Il-fidi qiegħda fi Kristu fil-qawwa tiegħu. U aħna rridu nkunu eżistida, se tkun kbira l-fidi tagħna. F'isem ta' Ġesu ta' Nażaret, imxi. Pietru Ġwanni jobdu l-kelma li tom Ġesu. F'ismit qegħdu jdejkom fuq il-morda u ma jfiequ. F'ismit keċċu xjaten. Morru fejqu l-morda. Ġesu tom is-seta u l-qawwa fuq l-ispirti ħżina. Iħaddmu din l-awtorità l-apostli jeżisti, li qiegħda fina, li qiegħda fil-Knisja llum. Imma xi drabi hemm dik il-qawwa fina li aħna nażlu ma nħaddmuhiex. Aħna nażlu li nħaddmu d-depu l-fidda, imma mhux il-qawwa talla. X'jagħmel eżisti? Pietru mal-kelma li jagħti jaqbdu min ilu l-leminija u jqajmu. Dan il-miraklu iseħħ f'dan ir-raġel bil-kelma ta' Pietru, però bil-ġesti wkoll ta' Pietru. Mhux biss ikellmu, imma Pietru joffrilu jdejh il-leminija. Jaqbdu min ilu il-leminija u jqajmu. Mela mhux biss qed jagħtih il-kelma, mhux biss qed ixandar il-Ġesu, mhux biss qed ilaqqgħu ma' Ġesu imma qed joffrilu jdejh. U nnifsu Pietru qed jiġi involut fil-fejqan ta' dan ir-raġel. Qed joffrilu jdejh. U hawnhekk għandna żewġ mumenti l-Knisja li xxandar il-kelma li titkellem dwar Ġesu direttament u ma nibżawx nitkellmu dwaru. Imma Knisja li toħroġ idea, Knisja li tagħti idea issa. Mhux għal-karità, biex tagħti d-depu l-fidda, kif qed ninterpretom jiena s-soluzzjonijiet li nies li jridu, is-soluzzjoni li dak il-paralitiku talab, imma Knisja li wara li tagħti lil Ġesu, Knisja li jistess issir id Ġesu biex tfejjaq dal-bniedem. Mhux biss tagħti l-kelma, imma id li ssaħħaħ, id li tqawwi, id li tipproteġi, id li il-bniedem iħossu fil-konkret li l-Knisja qiegħda miegħu. Forsi aħna dawn it-tnejn nifirduhom, forsi xi drabi aħna nagħtu l-kelma ta' Ġesu, però ma nnowrux idejna mbagħad. Forsi aħna nagħtu l-kelma ta' Kristu li għal xi ħud tista' tkun kelma tikkundannahom għax tgħidulhom isma' qegħdin fid-dnub. Però idek qiegħda tmiss il-ferita tagħhom. L-id tal-Knisja qiegħda tmiss dan il-ġisem paralizzat, dawn is-soluzzjonijiet ta' paraliżi fil-dinja tal-lum. Jew qegħdin biss nikkundannawhom fid-daw tal-kelma tal-Alla u mbagħad ma mmissux difirna magħhom. Noqgħod il-bot minnhom. Għax Pietru biex dan ir-raġel fih ħaddem il-fidi fih. Ixandar il-Ġesu imma jmiss il dal-bniedem ukoll. Ċewma
tliet realtajiet li aħna rridu nagħmluhom. Imħadnu dil-fidi fina, nemnu f'dil-qawwa u l-awtorità lil mulej tagħna li hu s-soluzzjoni vera, allura ma tinxandru l-Ġesu, però anke li mmissu, li ninvolvu lilna nfusna, li nofru jdejna. U Pietru kif dan ir-raġel imissu. Minnu fih, vers 7. Riġlejh u l-ekkisi tiegħu ħadu saħħithom. Ma jfiqx mal-kelma f'dal każ, imma mat-taċċ ta' Pietru. Ħafna drabi jista' jkun li anke aħna wara li ndeċidu li ma nibżawx nemnu f'Ġesu nxandru l-kelma. Jekk ma ninvolvux lil nfusna jista' jkun li l-qawwa ta' dik il-kelma ma toħroġx fil-milja tagħha f'qalb in-nies. Jekk ma jħossux li aħna qegħdin verament f'relazzjoni magħhom, qegħdin immissuhom, qegħdin hemm fil-mumenti jibsa, fl-uġieħ, fil-paraliżi, anke kudnub li qegħdin fih. Il-Knisja mhix Knisja ta' qaddisin, hija Knisja ta' midinbin li jarfu li għandu bżonn il-Ġesu. Il-Knisja ma tistax tinqata' minn kull sitwazzjoni ta' dnub tal-bniedem tal-lum. Mhux qed ngħid li fid-dnub tal-bniedem intuħu s-soluzzjonijiet li jridu, dak li qed nikkundanna. Ma qed ngħid li rridu mmissu dawk ir-realtajiet li nkunu preżenti u nġibu l-Ġesu fihom. U ma nibżawx nitkellmu dwar Kristu. Nibżawx. Però aħna lesti mmissu l-minu matub illum. Jew aħna biss evangelizzaturi Knisja ta' kliem. Meta Knisja mhux qed nitkellem l-istruzzjoni eżistijej, aħna bħala poplu poplu talla, minnu mammet. Aħna kliem paroli, u qed ngħid mhux ma jemminx, minn wixi wara Ġesu. Jew id-din immittu jdejna, qed noħorġu jdejna. Mela raw eżistijej, Pietru u Ġwanni mhux biss waqfu milli jieħdlu fit-tempju għall-liturġija, imma qegħdin jinvolvu lilhom infushom f'din ir-realtà ta' dar-raġel li jittallab ta' kuljum, nies li ta' kuljum jiġu għandna, nies li ta' kuljum jgħixu l-paraliżi tal-ħajja. Nies li ta' kuljum jgħixu l-istess soluzzjoni u qatt ma raw soluzzjoni oħra f'ħajjithom. Imma aħna rridu naraw soluzzjoni oħra li hu Ġesu u nagħtuhom u ninvolvu lil nfusna u x'jiġri. U malajr qabeż fuq riġlejh u beda miexi. Dar-raġel ifiq. Kemm sabiħa eżisti, ma nafx li kellkom din l-esperjenza li taraw il-Ġesu jfejjaq in-nies. Jiena rajta diversi drabi. Ġesu li jfejjaq qalb il-bniedem. Ġesu li jfejjaq anke fiżikament fi żminietna. L-qawwa tal-Ewkaristija li rajtini hija tremenda eżisti. Fejqan fiżiku, fejqan spiritwali, fejqan emozzjonali, ħelsien mix-xitan. Hija reali. Għal uħud dawn ma jemnux bihom anke saċerdoti, anke fil-Knisja, sfortunatament. Inċaħdu l-poplu talla mill-qawwa talla. Xi sfortuna eżistijej. Xi sfortuna meta jkunu r-rajja stess jiċċaħdu l-poplu mill-qawwa ta' Ġesu għax huma ma jemnux. Kemm nistgħu nkunu bħal Pietru u Ġwanni eżistijej li flok ingorru li qegħdin f'paraliżi li bdew naraw Ġesu jfejjaq. Ku kellna aħna naġixxu fl-awtorità fil-qawwa li Ġesu tagħna. U dar-raġel li fuq jiġri u daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar l-Alla. Melissa deħlin fit-tempju Pietru u Ġwanni. Immissa ma daħlux waħedhom fit-tempju. Dar-raġel li darba kien matub jidħol magħhom jaqbeż u jfaħħar l-Alla. Dan ir-raġel ma baqax jittallab barra, ma baqax barra mill-Knisja. Pietru u Ġwanni jieħdlu fit-tempju, però mhux waħedhom. Kemm sabiħa li tmur lura tiċċelebra l-Ewkaristija mhux waħdek. Imma n-nies li kienu barra issa daħlu ġewwa. U issa għandna liturġija, x'inhi għad liturġija? Bisu ferħ. Il-Quddistan huwa bisu ferħ, jew monotonija u erda. Għaliex ħafna drabi l-liturġija tagħna hija monotonija u erda? Ara taħsbux li għax noqogħdu nagħmlu ħafna kan sabiħ u modernu, PowerPoints, etc. daqshekk qed nagħmlu xi liturġija organizzata u tajba ta'. Ma nimlewx rasna b'daw l-affarijiet. Ma nimlewx rasna b'affarijiet. L-ispiritu tal-liturġija mhux dawk affarijiet li jgħinu ma xi ħażin fihom. Imma dan l-bisu ferħ tar-ruħ minn ġewwa. Jekk aħniex aħna naraw l-emejjel talla. Qegħdin naraw l-emejjel talla aħna. Jew aħna Knisja li waħħilna biss fuq l-emejjel tagħna.
Qegħdin nifirħu bil-grazza tal-Alla, qegħdin naraw il-grazza tal-Alla taħdem. Pietru Ġwanni dak li raw. U dan issa jidħol magħhom, jidħol jifraħ fit-tempju, jaqbes u jifraħ. Min jaf l-oħrajn x'qalu. Dawk li kienu tilgħu dejjem għall-qattal b'mod tarid, jagħmlu dejjem l-istess ġesti, imma m'hemmx il-bis u l-ferħ tar-ruħ. Nirrepetu liturġija wara oħra, imma ma narawx l-mejjel tal-Alla fil-ħajja tagħna. Pietru Ġwanni issa ħajjitlu fit-tempju, però mhux waħedhom. B'dan magħhom jaqbes u jifraħ. U dan isir sinjal issa għan-nies tal-oħrajn. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar, il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar l-Alla. U għarfu li juk l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bibi sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Mela dan ir-raġel isir sinjal għall-oħrajn, din l-evanġelizzazzjoni eżistijaj. L-imbagħad dawk li aħna ngħinuhom jesperjenzaw il-Ġesu isiru sinjal għall-oħrajn. U l-poplu kollu jarhom u jarafhom dak li qabel kien jittallab il-karità, dik li qabel kienet fid-dnub, dak li qabel kien fid-dnub, dak li qabel ma kellu soluzzjoni tal-ħajja, issa b'daqqa waħda fiq. Din l-evanġelizzazzjoni eżistijaj. Li laqgħu l-nies ma' Ġesu jesperjenzaw din il-bidla mbagħad huma jkunu sinjal u n-nies ħarsu lejhom. Issa mhux tant dan ir-raġel li qed taħares lejn Pietru Ġwanni, issa huma n-nies li qed taħarsu lejh. Issa hu jsir is-sinjal għall-bqija tal-poplu. Mbagħad Pietru Ġwanni bdew bdejn jibdew jippritkaw. Araw id-dinamika tal-ewwel Knisja, s-sinjali, il-fidi u l-predikazzjoni. Mixjin f'daqqa. Kemm sabiħ eżistijaj kieku aħna jkollna dan il-gazz li niddependu fuq Ġesu nħalluh mexxina b'dan il-mod, li forsi nidru Knisja dgħajfa, debu fidda m'għandniex, poter m'għandniex, qawwa m'għandniex, soluzzjonijiet tridu intom m'għandniex, però aħna għandna l-Ġesu li kapaċi jfejqek u mhux iħalik fil-paraliżi tiegħek. Jalla eżistijaj. Dil-kelma tkompli takkumpanjana u nirriflettu l-kol kemm aħna ixini ir-rwol tagħna fil-Knisja. Illi niħtlu f'din l-evanġelizzazzjoni ġdida li l-Knisja qed titlob minna, nagħmlu l-esperjenza qawwija tal-mulejja, li aħna nkunu strumenti f'idejh ta' fejqan, ħalli tant nies oħrajn forsi qataw qalbhom mill-ħajja, li ħajjithom ħinkollu jittalbu l-karità. Jistgħu jesperjenzaw il-Ġesu u jqumu mis-sitwazzjoni ta' ħajjithom u jifirħu. Mhux għax aħna kapaċi nagħmluhom hekk, imma x'Ġesu kapaċi jagħmilhom hekk. Aħna rrid ikollna l-umiltà u l-qawwa li ngħidu fid-dawdeb m'għandix, imma milli għandi se nagħtik. F'isem ta' Ġesu imxi u l-mulejja jagħtik islam.